xi 15 ilu xi ħadd talabni biex nitkellem dwar is-sofferenzi ta' Ġesu mill-perspettiva medika. Kif inħares lejn it-tbatija ta' Ġesu bħala tabib. Rajtu, studjajtu, rajt anke xi fil-letteratura medika xem u hemm ammont mhux ħażin. Anke affarijiet arkeoloġiċi u mill-istorja dwar x'kien ifisser it-tislib u l-flagellazzjoni. F'mument minnhom ħassejtni attwalment imqalla ma flaħx nibqa' naqra iktar. Naħseb is-sofferenzi ta' Ġesu nistgħu naqsmuhom fi tlieta. L-ewwel it-tbatija psikoloġika tiegħu. Li hija reali. Qatt pereżempju xi ħadd ħabib tal-qalb offendik jew tradik. Qatt xi ħadd umiljak jew saħansitra għajrek jew tkellem fuqek minn wara darek u kif tħossok. Jew forsi wkoll ġarrab xi inġustizzja li kellek dritt u il-qorti flok qatata favur tiegħek, qatata kontra tiegħek. Ġesu sofra dawn it-tip ta' tbatijiet kollha fl-istess ġurnata. Miċħud minn ħabib tal-qalb. Qasrit jgħid li jafu, ma nafux, għal Pietru, tradut minn ħabib ieħor, biha għal ftit flus. U li kien is-sultan kien rrifjutat mill-poplu tiegħu. U flok laqgħu bdew jgħidu salbu. Ftaħru li dan kien il-Messija tagħhom. Kien ikkundannat għal mewt blaħtija b'inġustizzja kbira kontra tiegħu, kien immuljat, neżżawh besqulu f'wiċċu, għajruh insultawh bħala giddieb, bħala midej, bħala impostur. Tbatija psikoloġika, però tbatija spiritwali naħseb kienet wisqar. Fis-sigħat bikrin ta' filgħodu fil-ġnien, meta Ġesu beda jaraw qudiemu ġej mhux it-tbatija tas-salib, imma dnub li kellu jitabba bih u li hu nadif kellu jiċċappas bil-ħmieġ tal-dnubiet innumerabbli li saru mill-bnedmin matul is-sekli. Kellhom ikunu fuq u li hu immakulat li hu nadif kellu jiċċappas bihom. Għalhekk qal ruħi hemm qalba wisq ġo fiha, u għalhekk ara bħalli kieku qtar tad-demm. U dan tibqa' anke sa fuq is-salib meta Ġesu ħassu bħalli kieku Alla nnifsu l-missier kien insieħ. Għaliex tlaqtni saqsieħ. Però jien niġu għat tbatija fiżika. Il-flagellazzjoni li l-vittma kienu jneżżawh, jorbtuh u jsawtuh b'dan is-sawt tal-ġild bil-biċċiet tal-ħadid u jew biċċiet ta' għadam fit-truf tiegħu li ma' kull daqqa ibenġel u jisloħ il-ġilda. Illi ma' 30-40 daqqa jekk tibqa' sejjer iktar minn 40 il-bniedem imut. Ġifieri l-istoriċi jgħidulna li ħafna drabi xi wħud kienu attwalment imutu waqt il-flagellazzjoni. Dawn ġabulu ferita waħda. Libsuh kuruna tax-xewk li apparti l-umiljazzjoni tagħha l-uġieħ tal-spikes ġo l-qorrija, ġar is-salib għall-inqas parti mit-triq għax fihim minnhom kellhom jitolbu l-għajnuna ta' xmun għax raw is-soldati li ma kien se jwassal u ma ridux li Kristu jmut qabel attwalment jiġi imsallab, allura għalhekk taf l-għajnuna. Imsammar minn idejh u minn riġlejh fejn l-imsiemer ikunu kbar, 6 pulzieri. Probabbli fil-polz u probabbli fl-għadma ta' wara skont evidenza arkeoloġika fil-Kalkaneum. Wara li samruh u dendluh, it-toqol tal-ġisem fuq lid sikwit kienet tiddisloka il-shoulder, taqla l-għadma mill-ġok. L-aċ
il-fatt li kien ilu ma jorqod mill-ġurnata ta' qabel, il-mixi minn hawn għalem xi 2 kilometri u nofs ta' mixi, l-ara biex iġġorr is-salib, l-uġieħ li titlef ħafna ilma, id-dem li tilef mill-miswat u mill-imsiemer u x'nafjen. Ġifieri, infatti waħda mill-complaints tiegħu kien mill-affarijiet kollha li kien qiegħed għaddej minnhom x'kienet għandi laċ, hypovolemic shock probabbli. L-uġieħ fil-muskoli, il-cramps. Il-kruċifissjoni kienet metodu mhux biex toqtol, imma biex iżomm il-vittma ħaj. Isofri fit-tul, ġieli kienu jdumu ġranet sħaħ qabel imutu. Dik id-batija. Ġesu minn nofsinhar bejn wieħed u ieħor waqgħad dalma 3 sigħat ta' agonija u fit-3 ta' wara nofsinhar għajjat missier fidejk nerħi l-ispirtu tiegħi u miet. U miet tassew. Il-kawża medika hemm xi 10 teoriji minn tobba differenti, minn jgħid soffokazzjoni, minn hypovolemic shock, minn pulmonary embolism u oħrajn. Kienet nafu li kien mejjed. Għaliex? Għax is-soldati Rumani kienu jafu jagħmlu xogħolhom sew. Lill-oħrajn li kienu msalbin miegħu kisrulhom riġlejhom biex imutu, biex jaqgħu jmutu. Imma lilu le għax indunaw li kien mejjed. U soldat Ruman nerġa' ngħid, jekk soldat Ruman ma jagħmilx ix-xogħol li suppost jagħmel, il-kastig jieħdu hu. Imma biex inneħħu kull dubju li Ġesu kien mejjed, wieħed minnhom deffes lanza ġo sidru u jgħidilna Ġwanni li kien hemm preżenti ħareġ demm u ilma. Ilma? Demm għax probabbli laqat il-qalb jew xi arterja prinċipali. Ilma? Probabbli jew pulmonary effusion jew pericardial effusion. Ilma li jinġabar madwar il-qalb jew fil-pulmu minħabba it-trauma li kien għadda minna. Ġesu sofra. Fjedinna Pietru bata il-ġust għall-inġusti għalina biex irressaqna, biex iħabbibna mala. Rispons tagħna, rispons tiegħi, tagħkom, ta' miljuni oħrajn, 3. Fiduċja sħiħa fih, ringrazzjament u adorazzjoni mill-qalb.